La Semana Santa de Espanja. Wirja artistika ta' xiren ta' statwi tal-ġimgħa l-kbira fuq stil Spanjol li għamluha waħda unika f'pajjiżna. Il-wirja tikkonsisti f'160 figura Spanjola imlibsin skont it-tradizzjoni eżattament kif joħorġu mid-diversi knejjes madwar Spanja. Din il-wirja tittella fil-każin tal-Banda Soċjetà Santa Marija tal-Imqabba. Michael Ketkuti, li ta' kull sena jorganizza l-wirja, tkellem ma' News dwar it-tradizzjonijiet Spanjoli u kif dawk Maltin huma tiżwieqa ta' bejn dawk Spanjoli u Sqallin, iżda l-irnexxilhom joħorġu b'karatteristiċi li sawru identità ġdida. Il-tradizzjoni Spanjoli ma differenti, pereżempju il-proċessjonijiet ta' Spanja joħorġu mid-duluri jibdew tant qed iżidu, tant anke fratellanzi l-ħin kollu jiżdiedu ħafna vari matul iż-żmien, illi qed jibdew joħorġu mid-duluri sa lejt il-kbir. Għalkemm is-Semana Santa propja il-Holy Week tibda minħatt il-Palm sal-Easter. Intant, fil-kunvent tal-Patrijiet Dominikani fil-Belt Valletta qed titella l-wirja ta' kull sena tal-Mejda tal-Apostli. Wirja li tmur lura l-1784 u apparti li titella biex toffri esibizzjoni li ma bħala bosta mill-oġġetti li jintużaw jingħataw lil xi għaqda filantropika. Ir-retur tal-Fratellanza tas-Sagrament Ivan Grixti jgħid li din is-sena l-ikel se jingħata lill-Fondazzjoni Rise. Rehabilitation Society. Da għaliex kemm l-uffiċċju amministrattiv kif ukoll id-dar fejn qed jiġu ospitati nies li kienu fil-faċilità korrettiva ta' Kordinu temmu il-żmien tagħhom tal-priġunerija. Sakemm jerġgħu jiġu integrati qegħdin f'din id-dar. Ħassejna li bħala ġest ta' ħanuża l-espressjoni qed nagħmluha ta' ċirinow. Grixti qal li fil-passat għal din it-tradizzjoni kienu jintażlu 13 raġel meqjusa bħala l-ifqar fil-parroċċa biex jieħdu sehem fiċ-ċerimonja tal-ħasil tar-riġlejn biex imbagħad jingħataw l-ikel li jkun inġabar.